Eżis ħbieb, merħba għal darb'oħra fir-Rescue Center tagħna. U llum ħankunu qegħdin niddiskutu ftit id-decoupage jew decoupage jew twaħħil tal-karti fuq l-amara tagħna. U hemm ħafna metodi u hemm ħafna affarijiet li nistgħu nużaw biex nagħmlu dan l-imbierek decoupage. Fil-fatt hawnhekk jiena għandi 3 eżempji. Din hija napkin, hija karta tat-tixu, u meta niġu biex nużawha mela ħafna drabi il-napkins ikollhom livelli differenti ta' karta. Allura nkunu rridu nneħħu li hemm taħt. F'dal-każ din hija bi3 karti u 2 ta' wara rridu nneħħuhom biex imbagħad nużaw din ta' fuq li hija l-parti dekorata tan-napkin. Dawn ma narmuhomx għax insibuhom utli kemm għall-kċina biex nużawhom fil-kċina u kemm anke biex noħolqu effetti oħrajn. Fil-każ tiegħi jiena nħobb nużahom dawn biex noħloq it-texture, ġifieri nuża u jiġi effett ta' karta pesta fuq ix-xogħol li nkun qed naħdem. U hawnhekk għandi wkoll din jgħidula rice paper. Din hija issibuhom minn ħwienet ewlenin huma rice paper, tkun taf li huma rice paper għax meta teħel ikun hemm dik il-ħajta tar-ross li tiġi tidher minn taħt. U hawnhekk l-aħħar eżempju huwa ta' decoupage paper. Din hija d-decoupage paper proprja tkun irqiqa, tkun qisha karta tat-tajr, fil-fatt hija karta tat-tajr u imma bl-istampi fuqha nkunu nistgħu nużawha biex inwaħħlu din l-istampa mal-oġġetti li aħna nkunu rridu nirridekoraw. Jistgħu jintużaw kwalunkwe tip ta' karta, tista' tkun wrapping paper, ġifieri karta li aħna nagħmlu rigali fiha, nistgħu nużaw anke wallpaper, nistgħu nużaw posters, nistgħu nużaw ritratti, ġifieri kwalunkwe oġġett li nistgħu nagħmlu, anke stampi li forsi nsibu aħna online fuq l-internet nipprintjawhom fuq karta A4 u nkunu nistgħu nużaw lilhom biex inwaħħlu dawn l-istampi. Ma fil-każ tal-lum ħankun qed nurikom kif nużaw il-napkin. Din hija rqiqa ħafna. U ħafna drabi nużaw nagħmlu l-kollha, impoġġu lilha u nerġgħu nadduha. Issa fil-każ tal-lum ħankun qed nurikom metodu li ma tagħmilx kollha taħt imma tuża għall-parti ta' fuq. X'kollha rridu nużaw? Il-kollha li rridu nużaw tmur kemm il-kollha tal-mastru daxxa li nistgħu nżidula anke ftit ilma biex tiġi ħafifa, kwalunkwe kollha oħra likwida, forsi xi PVA glue li jużaw it-tfal tagħkom id-dar, nistgħu nużaw lilha wkoll. Jiena fil-każ tiegħi nuża is-sealer li nuża biex nagħti biex ovvjament nissilja l-amara meta nkun lest minnha. U din hija tajba ħafna biex il-finish jiġi vera sabiħ. Ħankun qed nuża dan il-board. Dan il-board huwa l-board li użajna dan l-aħħar fejn użajna metodi differenti biex nispjegalkom kif taħdmu minn oġġett għal ieħor. U issa ħanibdew dan il-proċess tal-decoupage fuq din il-biċċa injama. Mela li ħankunu qegħdin nagħmlu ħanużaw din in-napkin. L-idea tal-użu ta' din in-napkin huwa primarjament għax ridna noħolqu iktar texture. Fil-fatt qisha irħamata u l-idea li nkomplu nirħamaw dan il-wiċċ. Issa f'dal każ ħafna drabi jiena nissuġġerixxi li taħt in-napkin nużaw kulur ċar. Imma jiena ma rridx li joħroġ l-abjad ta' ħadin imma jintilef mal-crackle li għamilna fl-episodju li għadda. Fil-fatt jiena ħanitfa' ftit kollha fuq l-istampa u ħanurikom il-metodu kif nistgħu nużaw bi sponza, tista' tkun sponza tal-platti wkoll
ta' kif nagħmlu din decoupage. Kull ma nagħmlu qegħdin nafsu nferraw il-kollha u nafsu in-napkin mal-bażi. Issa, hemm metodi oħrajn ta' kif inneħħu t-tikmix. Jiena f'dal każ it-tikmix ma jdejjaqniex, imma nistgħu nużaw pereżempju meta jkun nixef kollox nużaw baking paper u ħadida tal-mogħdija u ngħadduha bil-ħadida tal-mogħdija biex it-tikmix jitlaq. Imma f'dal każ peress li jiena rrid it-texture, allura ddeċidejt li nħalliha kif inhi. L-aħħar fażi kull ma qed nagħmel qed nafas din in-napkin l-isfel u qed joħroġ l-effett ukoll tal-crackle minn taħt, ġifieri fejn kien hemm ir-roża baqa' hemmhekk. Kif qed taraw issa in-napkin nixfet, nindunaw li nixfet sew għax meta mmissuha ma tibqax daqshekk kiesħa. Kif ħanneħħu iż-żejjed li għandna hawnhekk meta tkun biċċa bħal din jiena nuża sandpaper noroq bil-ħafif u nimbotta l-isfel. L-ewwel noroq ftit il-kantuniera kif qed nagħmel hawnhekk u mbagħad nimbotta l-isfel biex in-napkin tinqala waħedha kif qegħdin taraw hawnhekk. Għax ovvjament it-tarf mhuwiex imwaħħal. Issa f'każ li jkollkom xi ħaġa li għandha il-frame bħal xi gwarniċ pereżempju, nistgħu naqtawha mill-ewwel tal-qies biex imbagħad ma jkollniex diffikultajiet ta' kif nistgħu neħilsu mit-tarf iż-żejjed. Imma f'dal każ dan huwa metodu ta' kif nistgħu nużaw. Jekk ikollna xi wiċċ ta' mejda pereżempju li rridu nagħmlu hekk kemm nixkatlaw it-tarf u nneħħu iż-żejjed. Kemm nagħmlu hekk. Fadlina l-aħħar kantuniera xi nneħħu u nagħmlu l-istess ħaġa li għamilna fit-tliet ġnub l-oħrajn. U hekk lisna mill-proċess kollu tan-napkin iż-żejjed. Sa dawn nistgħu ma narmuhomx biex nużawhom għal proġetti oħrajn, forsi jkunu proġetti iżgħar jew inkella rridu nagħmlu xi bażi ta' xi ħaġa u nifrankaw dak ix-xogħol kollu. Issa ħankun qed nurikom kif nistgħu nagħmlu id-decoupage għax ovvjament nistgħu nagħmlu livelli differenti. F'dal każ jien ħankun qed nuża biċċa minn din id-decoupage paper li għandi hawnhekk u ħanagħmilha fit-tarf ta' hawn isfel biex ikolli dak l-element dak in-naqra roża li qed joħroġ minn taħt in-napkin fejn kellna l-crackle. U dan ix-xogħol isir hekk. Nagħmlu ftit kollha, immexxu il-kollha mal-wiċċ fejn irriduha teħel nagħmlu ftit ieħor biex inkunu ċerti li għandna l-kollha qiegħda żżomm. Issa f'dal każ nagħmlu dak il-livell biex kif impoġġu id-decoupage paper ma jkollniex ma toqgħodx tiċċaqalqilna. Allura insibuha bil-lest kif impoġġuha fejn għamilna l-kollha u nerġgħu nagħtu
ftit kollha oħra fuq kollox. Fejn irriduha teħel u b'tal mod issa nkun qegħdin nagħtu livell ieħor allura din il-decoupage paper teħel kif suppost. Issa l-kollha żejda li użajna nużawha biex nagħtu fuq dan ix-xogħol. U hekk issa kif tinxef nerġgħu nagħtu l-istess ħaġa bis-sandpaper biex inneħħu it-trufijiet li m'għandniex bżonn u jkollna fażi oħra minn dan il-proġett lest, il-fażi tad-decoupage. Kif qegħdin taraw hawnhekk dan huwa il-proċess li ħdimna fuqu illum. Mela, it-tieni karta fejn decoupage paper aġġilna ftit u tqattatilna f'postijiet differenti. Ma jimpurtax għax imbagħad bl-effetti l-oħra li ħankunu qegħdin nużaw iktar il-qudiem ħankunu qegħdin nużaw dan l-iżball għall-benefiċċju tagħna. Aħna dejjem hekk nagħmlu fejn naraw li forsi b'xi mod stajna konna aħjar fix-xogħol li għamilna nużaw dak l-iżvantaġġ bħala vantaġġ. Ħankunu qegħdin nurulkom fi drabi li ġejjin. Sakemm nerġgħu nintaqgħu id-darba li jmiss saħħiet